Filwaqt li għandna nkunu kburin bil-professjonisti tagħna, eroj tal-aqwa kwalità mondjali, kapaċi u dedikati. Il-Prim Ministru min-naħa l-oħra qed ikompli jkun reattiv quddiem kriżi medica bla preċedent. L-ewwel rajna li bdew deħlin każi wieħed wara l-ieħor importati qed insejħulhom u mbagħad beda jalaq il-fruntieri. L-ewwel pratikament l-iskejjel tagħna bdew jalqu u mbagħad għalaq l-iskejjel. L-ewwel rajna illi in-negozji bdew jikrollaw, bdew batu, bdew ikeċċu n-nies, u mbagħad ħareġ bl-ewwel pakkett, u mbagħad it-tieni għax induna li l-ewwel u t-tieni pakkett ma kinux assolutament qed jagħmlu xejn biex jippruvaw jagħtu xi sinjal ta' komfort u mbagħad it-tielet pakkett. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija f'intervista fuq Net FM is-Sibt filgħodu fejn fakkar ukoll kif wara d-deċiżjonijiet li ħabbret il-Professur Charmaine Gauci fuq miżuri aktar stretti, Robert Abela fi 12 minuta ġarraf dak kollu li kienu ilhom 12 ġimgħa jaħdmu fuq l-awtoritajiet tas-saħħa. B'kuntrast, l-oppożizzjoni kienet propożittiva. Meta l-pajjiż għandu bżonn, il-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm preparat, iffukat bi proposti li jsalvaw il-ħajjiet, li jsalvaw l-impjiegi, li jsalvaw il-jobs, li jsalvaw in-negozji tagħna. Adrien Delija fakkar kif il-Gvern abbanduna l fuq minn 110,000 ħaddiem fis-settur privat meta l-fondi setgħu ġew billi waqqaf il-kuntratt tal-isptarijiet ma' Steward u Vitals. Kieku l-Gvern waqqaf dan il-kuntratt wara kawża li fetaħ Adrien Delija stess fil-qorti kieku dawn il-ħaddiema jistgħu jieħdu 160 miljun. Il-Gvern għandu obbligu illi f'dan il-moment mhux joqgħod jgħid illi qed jonfoq mill-war chest u mhux war chest, għandu obbligu li jagħti komfort illi l-ebda ħaddiem Malti mandu jitlef l-impjek minħabba l-Covid, illi l-ebda negozju mandu jfalli l-ħabba il-Covid. Fid-dawl tal-bżonn kbir ta' apparat tas-saħħa f'pajjiżna, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar is-6 miljuni bonus li ħarram tumuluri li jmexxi l-kumpaniji li serqu l-isptarijiet ta' Malta minkejja li dawn fallew. 6 miljuni kieku kienu jfissru 500 ventilatur li salvaw il-ħajjiet. Dan il-Gvern aċċetta prefera illi għati 6 miljun il-xaħat li falla fis-settur tas-saħħa minn flok jiggarantixxi 500 ventilatur u jsalva l-ħajja ta' tant Maltin u Għawċin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li jekk il-Gvern jiddeċidi li jwaqqaf dawn il-kuntratti xorta rridu nħallsu 100 miljun. Di mhix korruzzjoni ta' dija immoralità. Dan huwa tradiment tal-poplu tagħna. Adrien Delija fakkar kif il-prezz taż-żejt u l-gass naqas għal ammonti rekord iżda aħna għadna nħallsu 86 miljun. Iridu l-costings daw, kif ħannaqsu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma, jaqbdu 86 miljun u jadduhom lill-poplu. Jew parti minnhom. Taf kemm inraħsu bil-50% li għadna aħna? Jew 8 xhur b'xej bil-50%, jew 4 xhur b'xej. Dak il-costings. Ironiku l-fatt li fl-aħħar jiem il-Ministru Edward Cicluna qal li biex naraw x'se nifrankaw fid-dawlu l-ilma irridu mmorru għand iċ-Ċiniżi. Intant waqt din l-intervista, Adrien Delija tkellem dwar is-summit tal-Partit Popolari Ewropew li għandu jitlaqqa b'urġenza fuq insistenza tal-Partit Nazzjonalista.